Inti sibt qawl fil-kantilena li jikxef kemm il-kuntatt tal-kalliema Maltin mal-isqalli kien kbir sa minn dawk iż-żminijiet. Kif sibtu? Naturalment dan huwa frott ta' riċerka u anki frott ta' riċerka li għandu studjużi oħra, bħal pereżempju Joe Brincato u anki Stanley Fiorini, pereżempju li ġa kien indikaw qed minnhom li kien hemm tixbih ma' proverbju Taljan li kien jiġbaħ ftit jew wis lill-proverbju li hemm fil-kantilena. Però kien Taljan u kien differenti. Jiena mbagħad minn dan l-ispunt, nipprova nfittex daqsxejn, jiġifieri, u rnexxieli insi proprju dan il-proverbju kui muta loku, muta vintura, li huwa kalk kemm semantiku, kif ukoll kalk sintattiku, li jiġi riprodott mbagħad minn kaxaru, minn ibiddel l-imkien ibiddel il-vintura. U dan juri li kaxaru jiġifieri kien bniedem probabbli kolt li kellu aċċess għal lingwa latina, lingwa taljana u probabbli anki għall-isqalli, ma ninsawx li dak kien iż-żmien propju meta kaxaru. U l-universitas li kienu li fejnu kien wieħed mill-kunsill prominenti tal-kunsill tal-imdina ta' Malta dak iż-żmien kienu id-dokumenti kienu jinkitbu ħafna minnhom bl-isqalli. Jiġifieri allura li wieħed ikun jaf l-isqalli ma kienx xi ħaġa stramba għan-nies kolti, naturalment, kemm kienet imbagħad l-istess ħaġa għal popolin, dan ma nistax ngħid u ma nistgħux ngħidu sakemm ma nsibux xi dokumenti oħrajn. Ħaġa interessanti li mhux biss hawnhekk għandek proverbju Malti li qed jirriproduċi proverbju sqalli, imma billi fejn jiena sibt il-proverbju Giuseppe Pitre ġo sqallija u xek li kien folklorista famus, u għajati ċerta data, nsejt issa bħalissa li mi, il-proverbju Malti ta' kaxaru jurina li dan il-proverbju kien eqdem bl-isqalli. Allora, l-isqalli naħna, il-kantilena, et u kol ta' jidilom isma, il-proverbju ta'kom, kui muta loku, muta ventura, kienu kol ġa jeżisti għal-menu ejnajdu fl-1470-1480. Ġifiri, naraw kif fil-ħajja tieħu u tagħti, fil-letteratura, fil-lingwistika demek, qatt ma tista' tistudi l-affarijiet mod iżolat, weħedhom ishom ġew mix-xejn, issu kulħadd għandu kordun umbelikali għax ninfluwenzaw il-xurxin. U naħseb il-kantilena u ridna da kollu anki bl-affarijiet l-oħra li juru kittib oħrajn, eċetera. Xi jfisser dan il-qawl fl-isqalli? Dan il-qawl ifisser eżattament dak li jfisser il-qawl fil-kantilena. Ġifieri min ibiddel l-imkien ibiddel il-ventura. U l-interessanti tal-qawl kifedna huwa il-fatt li huwa kalk mhux biss semantiku, jiġifieri jirrifletti semantikament fit-tifsira eżatt it-tifsira tal-proverbju sqalli, imma wkoll kalk sintattiku. Mela kui muta loku muta vintura, min ibiddel l-imkien il-post ibiddel il-vintura. Xortih. Ifisser eżattament l-istess. Min ibiddel postu, min ibiddel il-post li qed fih, se jbiddel xortih. U l-fisqalli jfisser eżattament hekk. Għalhekk kien verament xi ħaġa li tolqtok, naturalment apparti l-kelma ventura li hija rrabta, li hija dik li torbot u li turik li din hija traduzzjoni propju ad litteram ta' dan il-qawl. Kif jorbot mal-kantilena? Il-qawl jorbot mal-kantilena propju għaliex, naturalment, il-qawl sqalli mwix parti mill-kantilena, huwa qawl popolari, xek tradizzjoni popolari, għajdut popolari, erf tal-anzjani tagħna li għajdu l-ek isma, met inti qed tażaq fl-ilma, tkompliċ tagħmel dak it-tip ta' xogħol, u xek, biddel u għamel ħaġa oħra. Kaxaru, naturalment, ħadan il-proverbju dan il-qawl u ir-relataħ mal-ġrajja metaforika forsi tal-imħabba wkoll, hekk mhux qed tirnex lek din l-imħabba. Hekk din l-imħabba sfrundat, hekk mela trid tibda mill-ġdid u ssibu xi ħadd ieħor. Jekk id-dar waqatlek biex imorru fuq is-senset letterali. Tibni fuq din l-art ta' tafal li huwa
merħi ta' tafal li huwa il-mandu s-saxħa u mur ibni id-dar fuq pedamenti aktar soħda ximkinija. Taħseb li kien għaw li mxarres sewa fuq il-fom Malti? Ija, dawnu maffarijiet u xek ipotetiċi. Min jafu, ma ninsawx li kaxar u għab kim li dem kolt. Ġifiri kien bniedem li jaqra bil-Latin, jaqra bil-Taljan, jaqra bil-Isqalli, probabli ġifiri kellu allura probabilment aċċess ħafna ikbar minn nies normali għal-għodda għajna edu kolta ta' nies edukati, ma' nafx ġifiri kem setax kien għawl da li kienu jgħajdu ukoll in-nies fil-ħajja ta' kuljum. Sinċerament, din hija l-problema li għandna tal-kidba Maltija bikrija xek li ma tantx għandna dokumenti bil-miktubin. Allura huwa diffiċli jkollok dokumentat dan kollu. Tara possibilità li xi versi oħra fil-Kantilena jistgħu wkoll ikunu qwil? Naħseb mhux jiena nara, din naħseb ra Olvin Bella x'hekk kiteb artiklu wkoll fejn huwa wera, naħseb mod konvinċenti li il-vers li radi għal kull xi bersura, jiġifieri l-artijiet, jiġifieri li radi u x'hekk l-artijiet, kull xiber tal-art għandu s-sura tiegħu differenti, għadu jintqal b'modijiet differenti ta' kważi żminijiet tagħna, jiġifieri f'ambjenti ta' rurali, eċetera. Jiġifieri milli jidher u x'hekk hemm ukoll il-possibilità li dan il-vers li ħadem fuq u Olvin Bella baqa' imma mhux għandna issa differenza, mentri differenza qed nitkellem dejjem fuq diakronija u x'hekk qed nitkellmu dejjem fuq dal-proverbi fiż-żmien, tul iż-żmien. Ma fil-każ ta' min ibiddel imkien ibiddel il-ventura qed ngħidu li kien hemm hawn sqalli antecedenti li ġie qabel u li minnu ġi mnebbaħ probabilment kaxaru. U li traduċiħ u min jaf jekk kienx hawn Malti li kien jingħad normalment fil-ħajja ta' kuljum. Fil-każ ta' li radi għal kull xi bersura, qed nuru li vers li kiteb kaxaru ftit jew is fl-1487 baqa' nieżel jew it-tifsira tiegħu. Baqa' qed nieżla sa kważi sa żminijiet tagħna, jiġifieri mela min vers wieħed imur lura, proverbi wieħed imur lura, u ieħor jurina li jasal sal-lum. Dan huwa l-interessanti u x'hekk ta' xogħlijiet letterari li jibgħu jiġġeddu fl-istorja u allura jagħtu wkoll il-possibilità li wieħed jista' jibni wkoll l-istorja lingwistika ta' pajjiż ukoll permezz dawn it-testi letterari u mhux.